L-argumenti u l-ġlied bejn ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali ta' San Ġwan issuktaw mill-bidu tal-2026. Dan kif is-Sindku Nazzjonalista Dominic Kassar kontinwament qed jispiċċa fi ġlied mal-viċi tiegħu Pauline Vella Chrétien, avolja tirrappreżenta wkoll il-Partit Nazzjonalista. It-tnejn spiss qed jispiċċaw ma jaqblux dwar it-triq il qudiem f'sitwazzjonijiet kurrenti bħalma seħħ fl-ewwel laqgħa tas-sena, inkluż fuq affarijiet frivoli bħal ħlas għall-attività sportiva u żbir ta' ċerti siġar fil-lokalità. Min filmati pubbliċi tal-istess laqgħa joħroġ ċar li mhux talli ma setgħux jaslu għal kompromess fuq xogħlijiet ta' rutina ta' responsabilità tal-Kunsill, iżda lanqas xi tip ta' simpatija fil-konfront ta' xulxin. Dan involva anke kunsillieri oħrajn nazzjonalisti, bajjat sfrenat li lanqas ippermetta li jinftiem dak li kien qed jingħad. Dan ma kienx l-uniku mument fil-laqgħa li fih ġiet ikkonfrontata l-Viċi Sindku mill-bqija ta' rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista. Sadan it-tant fit-tieni laqgħa għal din is-sena s-Sindku l-Viċi Sindku reġgħu argumentaw fuq il-fatt li t-tnejn li huma ma jqattawx ħin indaqs fil-Kunsill. Hopefully l-affarijiet jitranġaw. M'għandux jaqsam Dominic kun hawn kuljum. M'għandux jaqsam tkun hawn kuljum. Illum hawn Sindki laqas jitlu. Dawn l-argumenti kontra l-Viċi Sindku spiċċaw jiġu indirizzati mir-raġel tagħha stess, Paul Vella Chrétien, fuq il-paġna ta' Facebook bl-isem ta' San Ġwan Residents. Hawn ir-raġel tal-Viċi Sindku attakka lil Kunsill Ġwanniż b'maġġoranza nazzjonalista bħala wieħed immexxi mill-idjoti, filwaqt li refera speċifikament għas-Sindku bħala mhux denju għal pożizzjoni li jokkupa u lanqas kapaċi jagħmel laqgħa kif jixraq. Iżjed minn hekk allega wkoll li s-Sindku kiser il-liġi fl-amministrar tal-fondi pubbliċi b'implikazzjoni li lanqas il-Kunsillieri Nazzjonalisti stess ma jafux tajt il-liġi. It-tlet kunsillieri l-oħrajn nazzjonalisti wkoll ma ħelsuwix minn taħt idejh, tant li lil Norbert Dalli indirizzah bħala fake sack, lil Noel Dimek taħt it-titlu ta' Delivery Boy waqt li refera għal Salvatore De Bono bħala buffu. Vella Chrétien temm jgħid biex il-Partit Nazzjonalista jqum mir-raqda li jinsab fiha. Din lanqas kienet l-ewwel darba li raġel tal-Viċi Sindku pubblikament ħareġ jattakka li tmexxija nazzjonalista f'San Ġwan. L-istess kien għamel b'mod qawwi f'Settembru li għadda.